Fl-omelija tiegħu waqt il-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira fil-Bażilika tal-Vatikan, il-Kardinal Raniero Cantalamessa tkellem dwar il-kelma aħwa. Hi riflessjoni dwar l-enċiklika Fratelli Tutti tal-Papa Franġisku. L-enċiklika Fratelli Tutti għajmet fil-qlub xewqa mill-ġdid għal valur universali tal-fraternità. Tellet fil-wiċċ il-ġrieħi kontra dan il-valur fid-dinja tal-lum. U rrid it-toroq li jistgħu jwasslu għal vera fraternità umana. Eżortat lil kulħadd, persuni u istituzzjonijiet biex jaħdmu għal dak li qed jipproponi il-Papa. Idealment, l-enċiklika Fratelli Tutti hi diretta għal pubbliku wiesa' fil-Knisja u lil hemm il-Knisja, mill-privat għal pubbliku, fl-ambjent reliġjuż, soċjali u politiku. Tevita li tagħlaq il-messaġġ biss għal dak li hu nisrani. Fl-aħħar tal-enċiklika hemm paragrafu fejn il-pedament evanġeliku tal-fraternità hu miġbur fi ftit kliem, imma fi kliem vibranti. Għalina l-għajn tad-dinjità umana u l-Vanġelu. Xi tfisser aħwa fil-Vanġelu? L-ewwel nett tfisser il-persuna mwielda mill-istess omm u mill-istess missier. Huma wkoll aħwa in-nies tal-istess poplu u l-istess nazzjon. Fil-Vanġelu aħwa tiġbor nisa u rġiel, bniet u subien. Mela aħwa hi kull persuna umana, dak li l-Bibbja issejjaħ il-proxmu. Ma dan, it-Testament il-ġdid jindika b'mod ċar kategorija partikolari ta' persuni, fosthom id-dixxipli. Il-festa tal-Għid timmarka pass ġdid u deċisiv. Kristu isir l-ewwel fost ħafna aħwa. Id-dixxipli jsiru aħwa f'sens ġdid u sinifikattiv li kien biss wara l-qawmien li għall-ewwel darba Ġesu isejjaħ lid-dixxipli aħwa. Minn hemm il-quddiem l-insara huma aħwa fil-fidi, membri ta' komunità, aħwa fid-demm, id-demm ta' Kristu. Madankollu il-fraternità fi Kristu ma tieħux post il-fraternità l-oħra ibbażati fuq il-familja, in-nazzjon jew ir-razza, anzi tinkurunhom. Il-fraternità tibda mill-viċin tagħna, minna nfusna, mingħajr ħafna miri ambizzjużi. Għalhekk li għalina l-insara il-fraternità universali tibda fil-Knisja Kattolika. Hemm ukoll iċ-ċirku iktar wiesa' dak tal-ekumeniżmu. Imma il-fraternità Kattolika hi feruta. It-tunika ta' Kristu imqatta f'biċċiet bil-firdiet tal-Knisja. Kull biċċa spiss maqsuma f'biċċiet oħra. Dan ngħiduh għall-element uman tal-Knisja għax il-vera tunika ta' Kristu ħadd ma jista' jqatt tagħha. F'għajnejn Alla il-Knisja hi waħda, qaddisa, kattolika u appostolika. X'inhi l-aktar kawża komuni tal-firdiet fost il-Kattoliċi? Mhix id-domma, is-sagramenti u l-ministeri, il-veru fatturu ir-renju ta' din id-dinja hi l-għażla politika. Il-opra ta' dak li jismu Diabolos, jiġifieri dak li jifret, u l-għadu li jiżra bis-sikrana. Irridu nitgħallmu minn Kristu li madwaru kellu polarizzazzjoni politika qawwija. Kien hemm 4 partiti, Fariżej, Sadduċej, Erodjani u Zeloti. Ġesu ma marx fuq xi naħa minnhom u bħalu għamlu wkoll l-ewwel insara. Kif ġabruħu Ġesu u eżempju għar-rajja
li jridu jkunu rajja tal-merħla kollha u mhux ta' parti minnha. Jridu jagħmlu eżami tal-kuxjenza. Fejn qed iwasslu il-merħla tagħhom? Lejhom jew lejn Ġesu? Il-Konċilju Vatikan II jafda fuq kollox lil-lajċi ix-xogħol tal-ħidmiet soċjali, ekonomiċi u politiċi li jindika l-Vanġelu. Dan iridu jagħmluh b'rispett u b'mod paċifiku. Jekk hemm xi don jew kariżma li l-Knisja Kattolika trid tikkultiva għal benefiċċju tal-Knejjes kollha u dak tal-unità. Kif wera l-Papa bil-vjaġġ tiegħu fl-Iraq, hemm der fil-prattika l-mandat ta' Kristu, saħħaħ lil ħutek. Lil dak li miet fuq is-salib biex jaqqad flimkien l-ulied ta' Alla li kienu tferxu nitolbuh b'qalb niedma u umli it-talba li tagħmel il-Knisja fil-Quddiesa qabel it-tqarbin. Mulej Ġesu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.